Waqt il-ftuħ tal-ġublew fil-Katedral Tawdex, Monsinjur Anton Tewma tkellem fit-tul dwar l-imħabba Alla u l-problemi li naffaċċjaw fil-ħajja tagħna ta' kuljum bil-messaġġ tal-Isqof Tawdex jiċċentra fuq il-fidi, it-tama u l-imħabba. Fl-omilija tiegħu nhar il-Ħadd li għadda l-Isqof fakkar kemm il-familji jgħaddu miqtieħ ta' qalb u diffikultajiet fosthom problemi li jiffaċċjaw koppji li ma jkunux jistgħu jkollhom tfal, ġenituri li jitilfu lil oljiedhom jew ulied illi ma jibqgħux ikellmu lil ommhom u missierhom. Dawn huma kollha sitwazzjonijiet li jħolqu fina biża' tbatija u qtuħ ta' qalb sostna l-Isqof Tawdex u tenna li l-fidi mhix li nemmnu biss f'Alla li jeżisti iżda fl-esperjenza tal-imħabba tal-Alla lina għax jekk ma jkollokx il-fidi ma jistax ikollok it-tama. Monsinjur Tewma spjega kif Alla jħobbna il-ħin kollu u t-tama hi li jiġri x'jiġri fil-ħajja hemm Alla li jieħu ħsiebna. Fl-istess omilija l-Isqof Tawdex qal li meta wieħed ma jħossux maħbub jispiċċa bħajtu kollha jipprova jixtri b'kull mod l-imħabba, kultant saħansitra jbieħ lilu nnifsu l-identità tiegħu, il-persuna tiegħu u l-konvinzjonijiet tiegħu. Iżda jekk persuna jkollu l-esperjenza tal-imħabba t'Alla, allura jħares ukoll madwaru jkun aktar attent, sensittiv u sensibbli għal bżonnijiet tal-oħrajn. L-Isqof għalaq b'appell biex nieħdu ħsieb il-komunità Nisranija u l-imħabba ta' bejnietna, l-għaqda ta' bejnietna, il-komunikazzjoni u l-komunjoni u l-maħfra ta' bejnietna u l-ħtieġa li jkun hemm relazzjonijiet aktar awtentiċi bejnietna.